Nselmilkom, jien Lorjana Brinkat, nagħtikom merħba l-ġimgħa ta' Kamra Sportiva. Il-programm li jżommkom aġġornati fuq il-programmi kollha li dan in-netwerk ser joffrilkom matul din il-ġimgħa. Din il-ġimgħa ser naraw x'programmi ser ikollna mħejjija għalikom bejn l-ewwel u s-7 ta' Settembru li ġej. Matul il-ġurnata tas-Sibt, Karl Parnis u Kopajt Chris ser ikunu qed jibatulna vidjow kull wieħed bir-reazzjoni tagħhom għall polots tal-UEFA, Europa League li Roma u Liverpool FC rispettivament ser ikunu ġabu. Il-3 ta' Settembru fid-9 ikollna l-ewwel programm mis-sensiela Mix Zone għal din il-ġimgħa. Matul dan il-programm, l-ewwel ser nisimgħu lill-editur Antonello Abela jirreaġixxi għal-logħba Inter versus Fiorentina li ser tkun intemmet ftit tal-ħin qabel. Imbagħad nisimgħu l-kummenti ta' Karl Parnis u Clayton iċ-Ċomba Żamid għal-logħba Roma versus Milan li ser tkun intlagħbet jumejn qabel fl-Istadju Olimpico. It-tnejn 4 ta' Settembru fit-8:30 imbagħad Mix Zone ser ikun iddedikat kollu għall-logħbiet tal-Premier League bejn Liverpool u Aston Villa ma' Kopajt Chris u l-isfida tant mistennija bejn Arsenal u Manchester United fejn Serge Gnabry u Jean Fenech ser ikunu qed jirreaġixxu għal din l-isfida bejn il-Gunners u Red Devils milgħuba fl-Emirates Stadium il-ġurnata preċedenti. Il-3 5 ta' Settembru fit-8:30 ikollna l-aħħar programm ta' Mix Zone għal din il-ġimgħa. Matul dan il-programm l-ewwel ser nisimgħu lil Mark Schembri jikkummenta l-konfront bejn Empoli u Juventus mis-Serje A Taljana. Imbagħad ikollna lil Wayne Micallef u Andrew Zarb li ser jirreaġixxu għall-Grand Prix tal-Italja tal-Formula Wieħed tal-ħadd ta' qabel. Nhar il-ħamis 7 ta' Settembru fit-8:30 jirritorna l-programm Botta u Risposta fejn id-duo kompost mill-editur Antonello Abela u Roberto De Brincat ser ikunu qed jitkellmu fuq il-kampjonat tal-BOV Challenge li ser jibda l-ġimgħa ta' wara. Infakkarkom biex titlu fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq il-YouTube, il-Kamra Sportiva, fejn hemmhekk ser issibu l-videos kollha li joħorġu minn ħin għal ieħor fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħalhom ġimgħa għal programm ieħor ta' din is-sensiela jiena Lorjana Brinkat ma fadalli xejn xi nżid ħlief nirringrazzjakom talli segwejtu dan il-programm u nsellmilkom.